Mela, jina Simon Vella, għandi 25, violinist, ta' 5 bdejt indoq il-violin, lessons, by the way, ta' 17 kont għamilt l-ewwel album tiegħi, u ek jem sabiħ għalli tru dak l-album beda jisu dak ħaġa 6 Symphonies. Tru dak l-album beda jisu dak ħaġa 6 Symphonies. Kien għadni 17 jisni kelli dik inna għajgo li rrit ta' parsi il-violin daħlu f'kull stil ta' finti rrit namel diskadenz u insomma, bat kien dejjem kien għotni naqal hip-hop. Dejjem kien għotni naqal hip-hop u ta' finti ċat għamil għax ma għamil diska xibħob il-violin. Insomma, u darba konna dak iż-żmien John kellu l-grupp IQ. Kien diġà jispikka u qed ħa nipprova u xi mod ġibt in-number tiegħu u ħagost dan jisur ħadd da inti. Kemm ma ħsennejt u x'ħajjed speċi sikħat. Ħa niġi nagħmel bil-violin. Għamilna diska kienet l-ewwel version ta' Spread Your Wings. Dik il-version kiena manka l-vocals kienu ta' Kjara. Simon kreattiv, meta jiġi fil-mużika nħobb indoq il-pjano u nurieħ x'għamilt. Ħabib kbir tiegħi. Mużiċist li nirrispetta ħafna violinist feroċi. Meta ommi kellha lili. Allura kemmu gustus, marret niftakara. Meta ommi kella lili, allura kemmu gustus. Nsejta. Kemm għandu wiċċu ħelu imma ħidaq xejn storbjuż, hekk tiġi. Meta ommi kella lili, allura kemmu gustus. Kemm għandu wiċċu ħelu imma daqsxejn storbjuż. Meta nagħmlu Jiena Danieli, ħanibdew hekk. Jiena Danieli. Tallimt daqsxejn pjanu f'ħajti u missieri l-ewwel mhux baseball u ħaġa tajba li jagħmel u li meta xtara li pjanu ta' l-elettriku. Kien tajjeb għax kien wejd u kollox stajt indoq il-pjanu fuqu. Imma fl-istess ħin stajt inqabdu mal-computer u noqgħod nagħmel ħsejjes speċi flok ting. Nagħmel ting ping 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 ping. U bat nagħmel affarijiet komplikati. U nissalvaġġja iktar ma affarijiet nissalvaġġja fihom iktar bdew jogħġbuni. Allura spiċċajt bħala Danieli magħruf bħala dak li għamel affarijiet daqsxejn slavaġ. Parti animal bħal Danieli ma naħsibx li jeżisti. Kważi extinct dik l-ispeċi, tifhem padalna the last known of the breed. Għandi moħħi fl-arja. Għandi moħħi fl-arja, tarawni moħħi fl-arja. Le, m'għandix moħħi fl-arja. Le, ħallina miċċajta. Tista' taqtaħħa dik. Ħallina miċċajta. Jien mhux moħħi fl-arja. Jien għandi ħafna affarijiet fuq moħħi. L-arja f'moħħi. Le, jien għandi ħafna affarijiet fuq moħħi. Eżempju, jekk inkun qed indoq, kultant jiġini ħsieb. Jtejt ħallejt il-gas mhix Daniel iktar miġnun. Miġnun ma mhux b'mod ħażin hekk, mod friendly speċi. Danieli ħelwis ma tistax ma tħobbux. Kreattiv immens, he thinks outside the box, he's eċċitanti man biex show jaqbad u ġifieri nkunu jilna rehearsanja u jiġi jaqaj speċi għajt u ħana tfallu dil-ġanni speċi għat ma nkun smajta qabel jaqbad idoq xi ħaġa differenti. Hekk iżommu on your toes. Dal-għodu xinqomt, ċoj, għajmuni, Michael illum id-dar,
ħabbat li xissija qabel għalli għax għanna photoshoot sisi oħra. Jien għatlu xis-sitta l-photoshoot jien suppost. Mort norqot erġaj. Spiegalhom is-sitwazzjoni tiegħek dan. Is-sitwazzjoni tiegħi sempliċi. Ma, inxal il-Super One, hemm it-tifel tiegħek ħanini. Move back, please! Waħda l-ġewa, waħda l-ġewa! Għandek fija ta' xalliri. Mela jina Filip għandi 26 sena, minn hawn nixtieq ngħid hello il-mami, il-kelb, id-dadi u l-qattuta tajtek. U fil-band 6 Symphony ndoq iċ-ċelo. Daqshekk nagħmel. Li allura ġibt jagħmlu l-makeup. Go away! Oh, so you guys look big and fat anyway. Whoa, Weġġaj, għandella lejti fil-qorti jistamillu ma' L-unika ħaġa naħseb li taqqadna li aħna kollha totalment differenti minn xulxin. Il-ħaġa hi li dawn mhumiex mużiċisti li qbad u għadd għax dak idoq id-drums u daw kienu mużiċisti li jiena għażilthom. Dawn huma mużiċisti li jiena ili niskawtihom l-aħħar snin, ġifieri li jekk bda jaħdem ma di xi ħaġa li kien fiha ħafna ħsieb, mhux xi ħaġa li sempliċement bad stembaħt one fine morning u għad ħanaqqad band il-minħanajt u blaġla. Mużiċist li kollha nirrispetthom, they're all artists in their own right. U fil-ħajja ta' dawn iż-żgħażagħ tiżdied persuna oħra. Jidħol fix-xena Mr. Paul Powell. Hi, my name's Paul Powell. I'm a producer. I've been a producer for the last 15 years. Bit of a crazy dude in music. Love music to death. And I'm enjoying making 6 Symphonies record. L-darba l-tqajt ma' Paul kien Londra.